Ma jistax ikun li ibni jibqa' jgħix f'dak l-istat. Il-qalb muġuwa ta' li ma tiflaħx aktar tara li l-bina jinżamm f'sala fi stat dilapidat fl-isptar Monte Carmeli. Li tkellmet b'kondizzjoni ta' anonimità għaltinna li tinqasmilha qalba kull darba li qed tmur iżżur lill-bina. L-istess qalet li bina qiegħed f'sala żgħira li fiha hemm ħafna sodot, ħafna iktar milli suppost hemm, b'distanza ta' pied bejn sodda oħra. Xi ħaġa li ta' inkwiet fl-aħjar żminijiet u aktar fi żminijiet li qed ngħixu fihom illum, fejn suppost qed inżommu ċertu distanzi bejn xulxin. Il-mara qaltilna li minn barra l-fatt li s-sodot huma mrassin ma' xulxin, il-pazjenti m'għandhom assolutament l-ebda tip ta' privatezza. Minn barra hekk fis-sala m'hemm l-ebda tip ta' faċilità sanitarja, la sink u lanqas toilet. Bl-eqreb kamra tal-banju qiegħda f'distanza sew mis-sala u trid isservi għal madwar 30 pazjent. L-istat tal-kmamar u wieħed medjevali, b'sodot li jfakruk fi żmien il-gwerra u bil-madum qed jinqala'. Din l-om li tkellmet ma' Net News qalet li fis-sala hemm diversi pazjenti li huma vulnerabbli. Net News jinsab informat li din is-sala kellha tingħalaq iżda minħabba l-pandemija baqgħet miftuħa. Intant il-manifesti elettorali tal-Partit Laburista tal-2013 u tal-2017 kienu jwedu investimenti kbar fil-qasam tas-saħħa mentali u f'Marzu tal-2015 l-eks Prim Ministru Joseph Muscat kien ħabbar sptar ġdid tas-saħħa mentali fi Smart City li kellu jiftaħ sal-2018. Sptar li sa issa għadu weda. Bħalma għadu weda l-isptar li tkellem dwaru l-Ministru tas-Saħħa Chris Fern sentejn ilu.